hemm possibilità kbira li l-ħaddiema Maltin se jkollhom jipposponu l-età tal-irtirar tagħhom sabiex ikunu jistgħu ilaħqu mal-għolli tal-ħajja filwaqt li jżommu mal-istandards għajxin tagħhom. Skont il-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus Clyde Caruana, il-pensjonijiet baxxi li għandna f'pajjiżna jistgħu jwasslu lil ħaddiema biex ikollhom jibqgħu fl-impjieg tagħhom wara l-età tal-irtirar. Huwa sostna li peress li l-pensjonijiet f'Malta huma biss ftit il fuq mill-linja tal-faqar, dan ifisser li l-pensjonanti jistgħu jispiċċaw jgħixu fil-faqar jekk ma jiddeċidux li jibqgħu jaħdmu wara l-età tal-irtirar. Waqt li kien qed jindirizza konferenza organizzata aktar kmieni din il-ġimgħa, Clyde Caruana qal li l-uniku mod biex jiżdiedu l-pensjonijiet u billi jiżdiedu t-taxxi. Frażi li l-Gvern kontinwament qed ilissen, anke meta jsemmi l-proġett tal-metro li rabtu maż-żieda fit-taxxi. Skont l-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, fl-2017 il-popolazzjoni ta' Malta żdiedet b'aktar minn 15,400 persuna f'sena waħda biss. U fid-dawl ta' dan kollu, illum il-ġurnata għandna Gvern Soċjalista illi jemmen li mingħajr iż-żieda tal-barranin f'pajjiżna ma jkunx jista' jagħti il-pensjonijiet lill-anzjani. Allura meta tisma' min jgħidlek għalaq il-bibien ma rriduhomx keċċihom il-barra, ħafna drabi dak li qed jirraġunek taf x'qed jgħid waħdu mingħajr ma jaf. Marriċ il-pensjoni tiegħi. Fl-aħħar jiem, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija insista li anke r-rapport tal-Kummissjoni Ewropea jikkundanna n-nuqqas ta' pjan tal-Gvern fejn jidħlu il-pensjonijiet u li ma sar xejn konkret biex min jirtira ikollu pensjoni garantita. Dan meta pensjonat minn kull 5 qed jgħix fil-faqar jew fir-riskju tal-faqar. Is-soluzzjoni tal-Gvern għal dawn il-pensjonanti li qegħdin ibatu hija li jmorru jiddejnu fuq djarhom li mbagħad iħallsu ħuliedhom. U kif qal il-Partit Nazzjonalista, dan kollu juri li l-Gvern tilef il-boxla soċjali.